Hidma bla waqfim minn numru ta' volontira li matur il jum tal-ġimma kienu għatis s sħana ta' xemx li jġib mi għaw l-ulju biex jgħatu laħjar festa tal-Madonna ta' d-Dutrina fħal tarxin b'din is sena tkun b'differenza. Danek kif għal din is sena il-nar tal-art sej sir lejlit il-festa minn flog da' kienar kif kienisir fissnin passati kif jgħadin naħjar u minn volontira Rolanda Jus. Għanna ta' ġodda? li għdimni għatol din s-sena. Nar jibda tal-ajru għanna ħarqa nar tal-ajru u koll, s-sif id-disaw nofs. bat wara kif fi nar tal-ajru għal-ħabta taħdax, nibdow din ħarqa kbira nar tal-art. Rolanda ġuż din dżinna dur il-ħidma tal-volontiera. Ix-xol jgħamlu l-volontiera fimni ta' prezzaħ, ħaxda ħat ma jitħallas, tkun il-bot mill-familja, Għifiri weekend, sħdout, festi, xem, xħita, għifiri dajem il-postonarja u l-mahzen. Sagrifiċi u maqbaru, għifiri anka il-fles li nħorġu, għapart li l-komitatu kol jajna. Ntkunx s-fida għifiri tkun daċħi jibsa, fimt? Ma għuħet mal-jihwar, n-ingarzzjaw l-emmeċu, Uħar għalija unnek u jħed saħħa. Waqt li konna t-nitkelmu ma' mil-volontiera, indaqet sirena li hija tradizzjoni ta' kull sena. Din tindaq darba kull jum mil-ħamij sal Da kien li tiġi ġiċċelabrat l festa